Fl-okkażjoni tar-raba' anniversarju minn ħadet il-ġurament tal-kariga tagħha, il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca inawgurat il-kmamar statali fil-Palazz San Anton wara proġett ta' restawru żvilupp li dam 4 snin. Hija qalet li b'dan il-proġett il-palazz reġa' ingħata l-glorja tiegħu filwaqt li kien assigurat li l-perjodi storiċi differenti kienu rrappreżentati b'mod xieraq. Żiedet tgħid li ħassitha kburija bix-xogħol li sar sabiex ikun issalvagwardjat il-patrimonju mibni Malti għal benefiċċju tal-poplu Malti u Awċi. Is-7 kmamar statali ġodda li jiffurmaw parti minn dan il-proġett ġew imsemmija għal diversi persuni statali u storiċi li kollha ikkontribwew għall-istorja ta' Malta u Għawdex. B'hekk dawn il-kmamar jisimhom Sala Antoine de Paul, Sala Agata Barbara, Librerija Anton Buttigieg, Sala Ugo Mifsud Bonnici, Sala Pawlu Xwiereb, Sala Censu Tabone u Mikil Anton Vassalli Suite. Dan fil-waqt li 3 kmamar statali preżenti, jiġifieri l-Kamra ta' Tpinġija, il-Kamra tal-Ikel u l-Grandmaster Suite, issemmew għat-3 ex-presidenti Guido De Marco, Edi Fenekadami u George Abela rispettivament. Waqt l-inawgurazzjoni, il-President qalet li sar investiment ukoll fir-restawr tal-ġibjun oriġinali tal-ilma li jmur lura 400 sena u jiflaħ 1,800,000 litru ta' ilma kien jintuża għall-irrigazzjoni tal-ġonna. Ħeġġed biex l-awtoritajiet nazzjonali, is-settur privat u s-soċjetà ċivili ikomplu jagħmlu iktar biex iġibu flimkien l-arfin tal-passat u t-talbiet tal-lum fejn għandu jsir investiment f'dan il-mod olistiku sabiex ikun applikat għal binjiet oħra Maltin ta' patrimonju.